Ikomplu ħerġin aktar dettalji dwar il-mewt ta' tifla ta' 7 snin f'Ħażabbar kawża ta' anemija. Tobba fl-isptar Mater Dei lura f'Novembru li għadda u social workers tal-Aġenzija Appoġġ xhur ilu kienu tal-fema lill ministru responsabbli mid-drittijiet ta' tfal joħroġ care order biex it-tlet tfal Niġerjani jittieħdu direttament taħt il-kustodja tal-Gvern. Il-mument żvelat kif it-tmexxija tal-Kulleġġ San Benedittu fiż-Żurriq kif ukoll sussegwentament it-tmexxija tal-Kulleġġ Santa Margherita ta' Bormla kienu jikkorrispondu spiss mal-Aġenzija Appoġġ u jiġbdulhom l-attenzjoni dwar il-fatt li l-ġenituri Niġerjani ta' dawn it-tfal ma kinux qed jibgħatuhom għat-tagħlim fl-iskejjel tal-Istat. Mhux biss iżda jirriżulta wkoll li d-Dipartiment tal-Edukazzjoni ħareġ matul ix-xhur li għaddew għadd ta' ċitazzjonijiet lil ġenituri Niġerjani minħabba dan in-nuqqas u f'xi każijiet dawn iċ-ċitazzjonijiet tħallsu wkoll. Dan apparti il-fatt li l-ġenituri darba minnhom deru wkoll quddiem it-Tribunal tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni biex iwieġbu għal dan in-nuqqas. Jidher li waħda mir-raġunijiet għal dan kienet il-biża' li l-awtoritajiet jieħdulhom l-itfal mill-iskola. Il-mewt ta' tifla Niġerjana ta' 7 snin għajmet ħafna mistoqsijiet li sissa ħafna minnhom għadhom mhux imwieġba.